Il-Forum Żgħażagħ Laburisti jemmen li kull mara Maltija u Awċija għandu jkollha dritt ta' aċċess ħieles għal morning after pill u għalhekk illi l-ebda diskrezzjoni politika m'għandha tintuża sabiex twaqqaf l-aċċess tal-morning after pill fis-suq tagħna. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti qal li l-ewwel u qabel kollox għandu jitwassal iktar għarfien rigward dawn it-tip ta' kontraċettivi u s-saħħa sesswali u riproduttività in ġenerali. Nenfasizzaw l-importanza li l-għarfien għandu jingħata minn sorsi kredibbli u li m'għandhom l-ebda aġenda xi jmexxu. Għaldaqstant qalu li kwalunkwe dikjarazzjoni u tixrid ta' informazzjoni għarrieqa li qed tħawwat l-imħuħ fuq din il-kwistjoni hija kundannabbli. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti jemmen li dawk li huma kontra l-introduzzjoni tal-morning after pill qegħdin jużaw il-frażi abort b'konvenjenza biex tinħoloq ċertu biża' u mhux b'konvinzjoni u bekk ikomplu jċaħdu aktar drittijiet lin-nisa. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti jilqa' b'sodisfazzjon id-dikjarazzjoni taċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Anthony Seracino-Nglot, li qal b'mod inekwivoku li l-morning after pill per se mhijiex illegali u jonqos biss li jkun hemm importatur li jiddeċiedi li jirreġistra mal-istess awtorità. Il-fatt li grupp ta' nisa fis-sena 2016 kellhom jirrikorru għal protest ġudizzjarju biex għamed diskussjoni fuq il-morning after pill meta f'pajjiżi oħra din tinxtara over the counter hija turija ċara ta' kemm f'pajjiżna s-sesswalità għadha kkunsidrata bħala xi tabu. Anke Pals iddikjarat il-pożizzjoni tagħha favur saħansitra awgurat lill-Ministru Helena Dalli li fi kliemuhom ħadet pożizzjoni pożittiva fil-kwistjoni. Jemmnu li għal soċjetà b'saħħitha hemm bżonn edukazzjoni fuq bosta temi relatati mas-sess u s-sesswalità.